Konferma oħra li l-Gvern se jkompli jżid il-famużi containers minflok il-klassijiet. Xhieda tan-nuqqas ta' pjanar għall-edukazzjoni min-naħa tal-Gvern Laburista fejn qed ikomplu jispikkaw miżuri temporanji u maġla biex jipprova jsolvi l-kriżi ta' nuqqas ta' spazju fl-iskejjel. Fil-fatt fil-bidu ta' dan ix-xahar, il-Gvern ħareġ tender għall-installazzjoni ta' aktar containers li se jintużaw bħala klassijiet. Dan se jsir fl-iskola primarja tar-Rabat li tagħmel parti mill-Kulleġġ San Nikola, kif ukoll fl-iskola sekondarja tal-Imrieħel li tifforma parti mill-Kulleġġ ta' Santa Teresa. Bosta huma nkwetati minħabba l-fatt li dawn il-containers li qed jintużaw bħala klassijiet se jkomplu jnaqsu l-ispazju miftuħ fl-iskejjel, spazju li diġà huwa ristret fl-iskejjel imsemmija. U fi żmien fejn irridu rawmu aktar kuxjenza ta' spazju miftuħ li jinċentiva l-eżerċizzju fiżiku, huwa ironiku li qed jittieħdu dawn l-istess spazji, sempliċiment għaliex il-Gvern baqa' jitnikker milli jaħseb il-qudiem għal bidliet li rridu naffaċċjaw fis-snin li ġejjin. Fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar fl-aħħar snin diġà kien hemm ammont ta' studenti jitalmu f'dawn il-containers. Il-Gvern min-naħa tiegħu ilu 6 snin ikarkar saqajh biex jibni skejjel ġodda, kuntrarju għal qabel meta Gvern Nazzjonalista kien jibni skola ġdida kull sena. Fil-Parlament, il-Ministru Everest Bartolo stess kien ħabbar li se jkollu jirrikorri għal containers anke għall-iskola sekondarja taż-Żejtun biex jintużaw mill-edukaturi u l-istudenti. Dan kollu juri li l-Gvern m'għandu ebda direzzjoni fis-settur tal-edukazzjoni u wis iktar l-ebda pjan għall-ammont ta' familji bit-tfal, inkluż dak barranin li qed jiżdiedu f'pajjiżna.